b'xej fil-mija. Allura x'ġara? Mela ġara darba l-gvern ma ħoloqx enerġija alternattiva u law il-kontijiet tad-dawlu l-ilma bis-surcharge għaliex Malta tiddependi fuq iż-żjuw tal-power stations. U mhux hekk biss, li l-ammont ta' skart li hu riċiklabbli li kellu jiġi mnaqqas kiber fil-volum u liġi ġdida tal-Unjoni Ewropea obbligat lil Malta li sas-sena 2020 10% tal-enerġija nikkonsmaw trid tiġi minn renewable energy. Allura x'qed jiġri hawn? Il-gvern qed jikkalkula li fis-snin li ġejjin ħajkollu bejn 4-5% tal-enerġija fil-pajjiż li ġejja mir-razzett tar-riħ li qed jipproponi fis-sikka l-bajda fit-tramuntana ta' Malta. Il-gvern però qed jipproponi wkoll, però skont kandidat tal-Partit Nazzjonalista fil-kitbiet tiegħu ġa għamela bonfatta, illi 4% ħajjiġu mill-enerġija ħatiġi mill-ħruq tal-iskart fil-power station ta' Marsa Xlokk. Għaliex? Għax inkella għal dan Malta taqla multa għax ma tilħaqx l-10%. Allura x'qed jiġri hawn? Mela min-nuqqas ta' viżjoni tal-gvern li m'għamel xejn fit-12-il sena biex ma naqlawx il-multa fis-snin li l-ġejjin minħabba direttiva ta' renewable energy, allura rridu jagħtu l-balla lin-nies ta' Marsa Xlokk, taż-żejtun u tal-inħawi. Li naħseb li mhijiex it-triq is-sowa. Sħabu stess x'għajdu dwar Steve? Ma Steve, għattajt ħafna ħin jena, sewa dejjem f'diskussjonijiet kbar, ħafna drabi b'vuċi għolja u koll. Ma dak huwa l-interess ta' ħbiberija ġenwina. U sħabu, familja u kollegi x'awgurawlu? Suċċessi kbar. Jena Steve għalija huwa bniedem sinċir u onest. Ħadem ħafna miegħi u qatt ma talabni sol għal dak li jagħmel. Jien nixtieqlu li verament jitla bħala rappreżentant fil-Parlament Ewropew għaliex nemmen illi x-xogħol tiegħu jkun ġenwin u jkun siwi għal Maltin kollha. Nawguralu kull suċċess. Nawguralu illi isib l-appoġġ tan-nies għaliex jixraq li jkun hekk sabiex nies illi l-prinċipju tagħhom mhumiex lest li jbeħħuhom insubuhom aktar jipparteċipaw b'mod dirett fil-politika. Jiena nawgura illi n-nies jifmuh u jirnexxielu jagħmel ħafna minn dak mill-ħolm u mill-proġetti li jagħmel. Nawguralu minn qalbi għaliex naħseb li ħaq. Nixtieqlu kull suċċess għax jixraqlu. Speċjalment f'dak li fejn jidħol l-ambjent u dak li hu Malti nerġa' ngħid. Jimmeritah. Steve nixtieqlu jien kull suċċess għax naf li huwa bniedem ta' impenn kbir, ta' integrità kbira u li żgur ikun ta' valur kbir għas-soċjetà Maltija. Jiena nkoraġġejtu mill-ewwel għax naf li dik tant hija xi ħaġa naturali fih, tant ilu qisu d-direzzjonijiet kollha jippuntaw l-hemmhekk li irtu vera egoista biex ngħidlu lex se tagħmel u da' affar fhom jitanzi. L-ewwel waħda qed lija mela le go for it. Nagħmlu mill-aħjar f'li għandna appoġġ minn għandi ħassib żgur. Nixtieq lu kull ġitu. Għaliex in-nies għandhom jivvutaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista? Għax għandhom l-aktar viżjoni ċara u mal-aħjar, hi ovvja. Kif tiddeskrivi bqija ta' sħabek? Naħseb aħna tim eċċellenti kulħadd jispeċjalizza fil-qasam tiegħu. Wasalna fit-tmiem tal-programm tagħna. Nispera li ħadtu gost tisseguna fil-programm li jmiss se jkollna magħna lil Marlin Mitti. Grazzi tal-li segwejtuna u nsellmilkom.